tisma' talbna tħares lejn ħtieġna. Inżel ħdejna roddilna ħelsien. Ejja fina biex ruħna bla ħtija tgħix il-ħajja li nsejna maż-żmien. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun magħkom ilkoll. L-aħħar ħadd ir-raba' xema tal-Avvent meta l-lejla nidħlu fis-solennità tat-twelid tas-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Meta l-Vanġelu llum u l-liturġija jkellmuna dwar dik il-mara Marja ta' Nażaret, il-Madonna, li laqet l-aħbar it-tajba biex nislet lil Ġesu u tagħtu lid-dinja. Nagħtu bidu għal din il-qudiesa billi nitolbu maħfra mid-dnubiet mill-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u blemi u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Sawwab fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem. Bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-seb tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim it-tieni ktieb ta' Samwel. Meta s-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-mulej serħu mill-edowa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa ara jien qiegħed f'dar ta' ċedru u l-arka talla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: Kull m'għandek fissibek li tagħmel mur għamlu għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: Mur jgħid lill-qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej: Se tibnili int dar biex noqgħod fiha? Ara, jiena ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih. U meta int qrid l-edowa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jien nibnilek isem kbir jixbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post għall poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdu hemm fejn jammar bla biża' u ma jaksux iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem, jiġifieri sa meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael u nserħek mill-edowa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħti kelma li jibnilek dar. U meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missrijietek, jien inqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Jien inkun għalih missier u hu jkun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien, it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ngħidu flimkien, it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixxandar fomm il-fedeltà tiegħek, għax jien għedt tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem,
ħasmawiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek ngħidu flimkien it-tjiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' dejjem li f'kull żmien jibqa' sieħi tron tiegħek ngħidu flimkien it-tjiba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tjiba tiegħi nżomma fuq għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sieħ ngħidu flimkien it-tjiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Alla li għandu l-qawwa li jwattaqkom fl-Evanġelu li nħabbar jien nxandar lil Ġesu Kristu skont ir-revelazzjoni tal-misterju li kien moħbi fis-skiet tal-eternità. Lil dan li Alla issa rrevelalna dan il-misterju u għarfu lill-ġnus bil-kitba tal-profeti skont l-ordni tiegħu Alla ta' dejjem biex iwassalhom għall-ubedjenza tal-fidi. Lil dan Alla waħdu fl-erf il-glorja għal dejjem ta' dejjem Ġesu Kristu. Amen. Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lil Alla kjoġobkom umbu liqfa l-Evanġelu. Ara jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret għand xebba marsa mar-raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħawdet ħafna għal dal-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setet qatt tfisser din tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija, int sibt grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnissel fil-ġuf ikollok iben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bini l-oli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakobb għal dejjem u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba jien ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek. Il-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis jissejjaħ bin Alla. Ara l-qariba tiegħek Eliżabetta. Fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u dan hu s-siċċara għalija li jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Hemm post għal Ġesu fl-2023. Hemm post biex dan il-vojt ta' Alla li qegħdin noħolqu
jerġa' jimtela bil-paċi, bis-sliem, bil-ferħ. Liema dinja qed nofrulu lil Ġesu f'din is-sena, f'dan il-miliet? Liema dar, liema familja, liema knisja, liema qalb biex Ġesu ikun jista' jsib postu fija. Waqt li wasalna fl-aħħar, l-aħħar ħadd tal-Avvent, wieħed mill-iqsar żmien ta' preparazzjoni li jiġri kull 7 snin. L-Avvent din is-sena kien qasir, tant li llum l-aħħar ħadd se jwassalna biex minn nofsinhar il quddiem nidħlu fis-solennità ta' twelid ta' Sidna Ġesu. U din il-kelma illum tqawwilna qalbna min sa jilqa', fejn se ssib post, fejn se jitwieled, fejn se jgħammar. Tagħmlilna ħafna kuraġġ Marija, il-Madonna li aħna tant inħobbu u li tant narawha qrib tagħna bir-raġun lil din l-omm. U għalhekk tħallilna l-liturġija, il-Vanġelu ta' San Luqa bit-tħabbira tal-Arkanġlu Gabriel lil Madonna ġewwa Nażaret. U jispiċċa mhux b'fatalità imma jien ħajsir minni skont kelmtek. Ħammorru bil-mod. L-istess anġlu li ftit ilu der lil Zakkarija biex jgħidlu martek Eliżabetta se jkollha tifel. Semmih Ġwanni ħniena, Johannajn ħniena Talla. U l-anġlu jitlaq minn ħdejh. In-nies jistennew hemm barra. U jitlef il-kelma jibqa' mutu sakemm titwieled dit-tarbija. Il-post fejn kien kbir daq 16 stadium, 16 ground. Imma Alla ma għażilx dak il-post kbir tat-tempju issa darba lill-anġlu qed jibgħatu f'indirizz differenti. U propju fi żmien, anzi fil-milja ta' żmien Alla se jibgħat il-libnu biex isir bniedem bħalna permezz tal-Madonna, permezz ta' Marija. Waqt illi Zakkarija jibqa' bla kliem, Alla jistenna minn Marija l-iva tagħha. Xi ħaġa li ma tiġrix, imma dit-darba Alla li jista' kollox ma jisfurzax laqqas lill-ommu biex tkun ommu. Imma jistenna l-iva tagħha hawn jien il-qaddejja tal-mulej. U flok dak il-post kbir tat-Tempju ta' Ġerusalemm issa jmur f'dar ċkejkna fejn hemm tfajla 15-16 sena. Qed jgħidilna hawnhekk Alla bagħat l-anġlu Gabriel. Gabriel huwa messaġġier l-isem Gabriel, xi ħadd li qed iwassal il-messaġġ ta' Alla. U jgħidlek eżatt l-indirizz. Forsi jak l-idea tal-kartolina marbuta mal-miliet f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, sa diġà qed ngħidu Galilija mhux Ġerusalemm qegħdin in-naħa ta' barra. Hemmhekk fejn kienu meqjusa ta' Nażaret ta' wara l-muntanji u x'jistaqat joħroġ? X'jistaqat joħroġ minn Nażaret? X'jistaqat joħroġ minn Betlehem? X'jistaqat joħroġ? U hemmhekk kien hemm xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David qegħdin f'Betlehem se jsir twelid propju fejn twieled David. U Ġuseppi, San Ġusepp, kien ġej mill-linja ta' David. Forsi mhux b'kombinazzjoni li David jitwieled f'Betlehem 1000 sena qabel jitwieled Ġesu. U għalhekk jgħid l-anġlu se jieħu t-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakob għal dejjem. U da Ġesu mhux se jkun hemm tmiem għas-saltna tiegħu. L-anġlu daħal għand Marija u qalilha ifraħ. U żgur li tifraħ. Tifraħ għax se tkun li s-sema, il-ġenna ħadd niżilha fl-art. Meta ngħidu slim għalik l-oriġinal hija ifraħ u żgur li tifraħ. Għaliex għall-ewwel darba d-divin se jitħallat mal-uman u se jħaddan lil kull bniedem kemm hu sabiħ dak li jgħid Henry Newen fil-Madonna aħna naraw lilu u lilek il-kull bniedem
lilek li Alla jħobbok kif int, isemu l-Henry Newen. Jħobbok kif int għamilt x'għamilt. U issa and now, minkejja il-weġat tiegħek, minkejja l-feriti tiegħek, minkejja id-dnubiet tiegħek, minkejja l-limitazzjonijiet, il-perfezzjonijiet tiegħek, Alla f'Marija li qed tagħtina lil Ġesu qrib tagħna iħobbok kif int, u għalhekk ħadnuha l-umanità. Forsi għada waqt l-ikel ħattiftakar f'xi ħadd li mhux hemm. Għax għalkemm ikun żmien ta' ferħ il-miliet, ħafna nies minn tagħna jbatu d-depressjoni, jbatu s-solitudni. Forsi se tkun dik it-talba waqt l-ikel li tgħid xi ħadd mhux hawn. Is-sena l-oħra kien hawn u llum jiena armla. Tibżax kiġi dak l-ħsieb ġo moħħok, semmiħ bismu u għamlu preżenti miegħek. Għax dak li ħaddan l-umanità mhux se jħalli lil dak il-bniedem, dik il-persuna, dak il-ġisem jintemm. L-umanità. Alla sar bniedem biex il-bniedem jittieħed, jintrefa, isir. Alla san il-kbir. Inkomplu ftit ieħor x'in jgħidil int mimlija bil-grazzja, int sibt grazzja. U żgur li sibt grazzja. Għax kien hemm bżonn ta' sellum mnejn Alla jinżel. U għażel dak il-ġuf, dak it-tabernaklu, dak il-palazz, dik il-libsa tiegħu għal 9 xhur. U hawnhekk dak li hu l-iktar fraġli jieħu sens. Alla jitrinżel fil-fraġilità tal-ġuf ta' dik l-om biex iħobb dak li hu fraġli. Mhux ta' bxejn tpoġġih fuq ftit tiben, mhux ta' bxejn jitpoġġa f'maxtura biex isir ikala għalina, biex jurina l-fraġilità kemm jiżbalja l-bniedem. Kemm jaħseb li jista' jgħaddi mingħajr Alla. Kemm jiżbalja l-bniedem meta jaħseb li mess is-sema bidejh. Kemm jiżbalja l-bniedem minn x'nagħmel ma naqax għalih, ma naqax għalija, minn x'nagħmel ma nitlobx għalih. Sallabni l-għadu tiegħi, mela x'nagħmel, imma nitqarben, imma ngħid il-paċi tal-mulej tkun dejjem miegħek, imma ngħid il-milit it-tajjeb, imma jekk hemm barra aw ġewwa mhux qed inħossni sewwa. U għalhekk kif jista' jkun dan? Kif jista' jkun li jkollna miliet differenti, aħjar, itjeb minn dak li nista' ngħaddi? U hawnhekk Marija tisma' dawk il-kelmiet, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek. Inti ħatħoss il-limitazzjonijiet. Imma l-miraklu se jagħmlu l-Ispirtu Santu u l-Madonna tirċievi l-Ispirtu Santu darbtejn, ħanejt 3. Meta qed jgħidilha issa l-Ispirtu Santu jinżel fuqek. Għal San Ġwan tirċievi l-Ispirtu Santu meta Ġesu fuq is-salib mejjel rasu u rad ruħu, ir-ruwaħ, nefaħ l-Ispirtu tiegħu l-aħħar nifs li ta' u min kien hemm l-iktar qrib li jiġbru? Il-Madonna li aħna tant nivveneraw f'dan is-santwarju, imma mhux biss. L-ikona l-iktar sabiħa tiġri fil-50 jum wara l-qawmien, meta f'Pentekoste, 50 Marija qiegħda fiċ-ċentru tistenna mal-apostli fit-talb fil-kamra ta' fuq l-Ispirtu Santu. U għalhekk se tgħidlu, imma kif jista' jkun? Imma bil-qawwa tal-Ispirtu għaltlu jien. U hawnhekk ikun hemm paġna li m'hemm qatt iktar fl-Iskrittura. Ħlif hawnhekk meta Alla qed jistenna tweġiba tal-bniedem għax dak li ħalqek mingħajrek ma ħajisforza l-ħadd biex imur il-Knisja, dak li ħalqek mingħajrek ma ħajisforza l-ħadd biex imur dak li ħalqek mingħajrek ma ħajisforza l-ħadd biex imur jisma' l-kelma t'Alla, il-pritka, ma ħajisforza l-ħadd biex imur il-ġenna jew l-infern, iħallik fil-libertà biex tagħmel dak li trid. U hawnhekk San Bernard lil din l-om li aħna tant inħobbu imma jixraq infakruha f'dan is-santwarju ta' Pinu, jgħidilha wieġeb, qed jagħmellek proposta. Tieħ risposta lil Alla. Araw Alla tagħna qed jistenna l-iva tal-Madonna. Aħna ma kenniex ix-xorti nażlu lil omna, imma dali għażilha ħalliha fil-libertà.
ħalli tagħmillu d-diffikultà u tgħidlu kif jista' jkun, imma mbagħad fl-aħħar tgħidlu jien, u timmaġinaw mal-li qalet iva. Is-sema infetaħ u niżel jammar fostna, verbum Dei, caro factum est, fil-ġuf ta' din it-tfajla, Marija ta' Nazaret, xkobor, li ma' Alla u li ma' poplu, li ma' Alla daqshekk qrib il-poplu tiegħu, u li ma' poplu għandu lill-Alla qrib tiegħu li ħaddan l-umanità bil-feriti kollha tagħha. Forsi inti llum tinsab fid-dnub u ilek fil-vizzju, u ilek ma tqer, u ilek il-bot ma tħossx il-paċi fil-qalb tiegħek, u ilek tgħidilhom għax ma tmorrux knisja, għax ma tmorrux tqerru, għax ma tmorrux tisimgħu l-kelma tal-Alla. Llum Alla qed iżurek biex tgħid l-iva tiegħek. Iva Marija, ejdlu lill-anġlu, ejdlu ħalli s-sema jinfetaħ u l-ġenna tinżel fl-art fil-ġuf ta' din it-tfajla. Ejdlu lill-Alla tiegħek, iva, ħalli jkun jista' jiġi u tkun tista' tagħtihulna kemm hu qawwi l-Ispirtu Santu li jinbagħad bl-istess mod. Ħansejħulu fuq l-artal biex dak li ġara f'Marija, dak il-ħobs jagħmlu l-ġisem ta' Kristu, Betlem ġdid, dak li ġara f'Nazaret se jiġri f'dil qudiesa u kif tibqa' milli bla qudies. Le mhux il-partis, mhux il-ġen tad-dinja, mhux ix-xiri bla rażan, mhux l-affarijiet l-ora li huma tajbin kemm huma tajbin, qatt ma jimlew il-vojt li jista' jimla Alla għax aħna maħluqin għalih u din qalbna ma ssibx paċi jekk ma ssibix fih. Ejjew immorru hekk f'dan il-lejla għażiż ħdejn il-maxtura ta' Betlem, tibżax minnu, għalhekk tarbija ċkejkna fuq ftit tiben, ħalli inti tmur tiftaħ qalbek u jifhem il-qalbek u jerġa' jħaddan l-umanità tiegħek bil-mart tagħha. Jekk tlift il-xi ħadd ta' għażiż, jekk tlift is-sens ta' ħajtek, jekk tlift il-motivazzjoni għal fejn qed tgħix, ħalli jħadnek miegħek b'dawk l-idejn ċkejkna li mbagħad ser jerġgħu jinfetħu biex jgħannaq il-kulħadd fuq is-salib u jkun jista' jgħid mill-bennina sas-salib li lin mill-qabar kollox mitmum, kollox tajtkom, kollox għamilt għalikom, ribtakom biex tkunu qrib tiegħi, inżilt biex nerfakom, ħalli din l-esperjenza mill-iktar sabiħa ma jkunawx persuna waħda li tħoss abbandunata. Minn min? Minn dak li ftakar fina fil-milja ta' żmien permezz tal-Madonna u niżel qrib tagħna biex jibqa' magħna sal-aħħar ta' żmien. U emnuni il-Madonna bil-qabar vojt taħt riġlejna hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu qed tgħidilna minn dak il-kwadru mhux biss sal-aħħar ta' żmien, sal-milja ta' żmien li lien miż-żmien għax ħaddantek fid-djufija tiegħek, fit-twelid tiegħek, fil-ħajja tiegħek, fid-dnub tiegħek u saħansitra fil-mewt tiegħek biex natik il-qawmien. Amen. Jiena nemmen falla wieħed li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missieru mill-liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missieru mal-liben. U tkellem b'fomm il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Kemm hu sabiħ li aħna ta' Ġesu. Kemm hu sabiħ li Ġesu għażel li jsir bniedem bħalna biex jifdina u salvana. U għalhekk issa jisma' t-talb tagħna. Nitolbuk mulej għall-Papa Franġisku
l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li qed jippretkaw, il-missjonarji, is-seminaristi, il-katekisti u d-djakni kollha biex illum waqt li xandru l-kelma talla inislu miliet ta' tama fil-qlub tal-bnedmin kollha nitolbu. F'nuqqas ta' paċi nitolbuk biex nagħmlu paċi miegħek, partikolarment meta ninsabu miġġieldin miegħek, ksirnija miegħek għax norqdu nqumu fid-dnub. Għatina li dal-miliet nitwildu tweli ġdid tal-grazzja fik. Nitolbu ismana. Ġranet ta' gwerra, partikolarment hemmhekk f'Betlem, fejn hemm l-istess sart illi malli Marija ħelset poġġietu dak it-tiben, dik l-art u f'dik il-grotta li sal-lum nistgħu imbusu dak il-post fejn liben talla sar bniedem u għammar fostna. Nitolbuk għal paċi għal parroċċi ta' Betlem, għan nies ta' Betlem, il-Musulmani u l-Insara, u nitolbuk biex jieqaf mill-iktar fis wieħed mill-ikbar ġenoċidji. Veru Ġesu twieled fil-faqar, imma llum hemm faqar iktar hemmhekk għan nies ta' Gaza ta' fux. Tortura kbira, u għalhekk nitolbu biex ir-responsabbli dawk li huma responsabbli jiftħu għajnejhom u jwaqfu mill-iktar fis dan il-ġenoċidju qtil l-aktar ta' tfal innoċenti. Nitolbu. Il-mejtin tagħna nawgurawlhom hekk miliet fis-sema, anke dawk illi mhux ħajkunu magħna, mhux se jiġu jżuruna, ma nistgħux inżuruhom, ma nistgħux nibatulhom l-awgurji din is-sena, nibatulhom l-awgurju mal-mejda tas-sema. Nitolbu. L-aħħar talba minn dan is-santwarju għażiż għal dak il-missier li daħluh l-isptar, għal dik l-om li tixtieq tarbija. Nitlob ukoll għal dik il-familja li jixtiequ jgħaddu miliet fil-paċi. Nitlob ukoll għal dawk li jixtiequ jsaħħu l-familja tagħhom, ir-rispett lejn l-uliet u l-uliet lejn il-ġenituri. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti li ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu is-Santu u bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija tnissel ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Aħna nfaħruk u nberkuk għall-misteru tal-Verġni Wom. Mill-għadu l-qadim nibtet il-qerda. Mill-ġuf safi ta' Marija nissel dak li jitmana bil-ħobs tal-anġli. Minna feġġet għan-nisel tal-bnedmin kollha is-salvazzjoni u s-slim għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaruk u bil-qalb intennulek. Qaddis.
Osanna fl-oli ta' smewiet. Osanna fl-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulejn tlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jenata u mir-rajħi bati għal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa raddi l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna. L-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għal-jom qed nofru is-sagrifiċċju tal-Qudiesa, partikolarment Franġisku u Marija Assunta Kordina. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla u Omna Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim waqda li trid fint li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi l-xulxin. Corpo al sangue di Cristo, unito in questo calice, diventino per noi bevande. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Corpo e sangue di Cristo, ci custodisca per la vita eterna.
U bil-wif għal ringrazzjament ta' wara tqarbin. Grazzi Sinjur Alla. Gloria al Missier li benu l-Ispirtu Santu. Grazzi Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla li sta kollox tqarbinna bil-ħobs tas-sema ran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna, nikbru fir-rabta tagħna miegħek u niċċelebraw kif jixraq il-misteru ta' twelid ta' ibnek Ġesu li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Kif ġaqalilkom waqt l-omilija mill-lejla nidħlu fis-solennità ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-fġili għalhekk il-qudiesa tal-lejla tal-ħamsa tkun dik tal-fġili tat-twelid, lejliet il-miliet. Imbagħad il-qudiesa li bija niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, il-lejla tkun fil-11:30 ta' bil-lejl, fil-11:30. Imbagħad il-qudiesa għada jum il-miliet ikun hekk filgħodu fis-7, mhux fis-6:15, fis-7 ta' filgħodu, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad nagħlaq is-santwarju u biex nagħtu ċans anke lil ħaddiema u l-helpers tas-santwarju jieklu l-ikla tal-miliet mal-familja, is-santwarju jagħlaq għal ħabta tal-kwarta u jerġa' jiftaħ fil-4 ta' wara nofsinhar biex imbagħad ikun hawn qudiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Imbagħad fis-6:30 ikun hawn ukoll il-lezzjo divina tal-miliet. Il-kunċert tal-miliet li jagħmel l-Iskola Cantorum Jubilate sejjer ikun nhar il-ġimgħa li ġejja 29 ta' Diċembru u għalhekk il-qudiesa ta' filgħaxija ma tkunx fis-6:30 imma sija qabel fil-5:30. Fakkarkom biex tkomplu ġġibu l-affarijiet għas-siġra tal-karità jew titfgħu l-offerti tagħkom fil-qalb tad-deb, fil-qalb li hemm hemmhekk fil-ġenb. Dik il-qalb il-flus qegħdin jintefgħu ħajintużaw għal 200 ikla li s-santwarju ta' Pinu flimkien mad Djoċesi ta' Għawdex sejrin iqasmu nhar it-30 ta' Diċembru. Grazzi. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.